Problemi fil-familja waslu biex Kimberly spiċċat bla saqaf fuq rasa minkejja li kien ilha xhur titkarrab għand l-awtoritajiet li kienet qed tirriskja li dan isseħħ minn mument għal ieħor. Kimberly li għandha 4 tfal li wkoll spiċċaw barra fit-triq fil-passat kienet diġà għadtet xi żmien f'dar Għabex, shelter ta' emerġenza għal tfajliet u wliedhom li jkunu għaddejjin minn vjolenza fil-familja. Wara jumejn torqod għand xi ħbieb iltqajt magħha fi ġnien pubbliku fejn ħadet lil ulieda biex għal ftit ħin jilagħbu jinsew il-problemi li għaddejjin minnhom kif ukoll jaqtaw ftit mill-ħajja fil-karozza fejn ilhom għall-aħħar jumejn iduru. Fittix l-għajnuna ma sebtiex, spiċċajt barra b'4 tfal, inni jumejn iġri l-emmulaw, kella żomni ħabiba tiegħi, il-ħabiba tiegħi d-dar terġgħu tajt mhux tagħha, ġifieri ma tistax tikmandalhom biex iżommni. Ħabbat il-bibien, ma sibx għajnuna, għal-qul il-bibien fuċċi, anzi, għamilt sena ngħix ġoħom L'Għabex, xorta ma tawnix, rġajt ħabbat il-bib issa, jumejlu, inni jumejn ċempillhom, għal-qul il-bibien ġewwiċhom jgħidu li postijiet mawx. Minkejja dan u l-urġenza tal-każ, tgħid lil Net News li joffrewla biss post f'dar residenzjali f'Għawdex li għal raġunijiet personali ma tistax tmur fih. Millum il-qudiem ħajkun norqod barra. Inti għandek 4 tfal u x'vera, kif qed jgħixu għad l-esperjenza? Kera wisqu. Kera ħafna l-jom u li m'għandhomx saqfa joqogħdu. X'qalulek meta saru jafu x'ħajjiġri minnha? Xejn kollu jaraw lili nikbi. Fhem, jgħidulek kollu jsaqsu mamma jemmijak dejjem. Magħha tarbija ta' 3 xhur f'Kott fejn ilu għall-aħħar jumejn. Magħha wkoll żewġ tibniet ta' 6 u 5 snin kif ukoll bina ta' 4 snin. Konxi mis-sitwazzjoni li jinsabu fiha. U inti x'tixtieq ħajkunu qed jarawna n-niesek, x'tixtieq tgħidilhom lin-nies? Biex jgħinu. Issa li jinsabu barra fit-triq, Kimberly qed tirriskja li wlieda jittieħdu mill-awtoritajiet u bekk tiċċaħħad minnhom ukoll.